Il-fazzjoni estremista fil-Partit Nazzjonalista qed tkompli żżid fid-doża ta' attakki tagħha da meta fl-aħħar sigħat id-deputat tal-Establishment Nazzjonalista Beppe Fenekadami kiteb messaġġ li permezz tiegħu kompla attakka il-Parlament taħt it-tmexxija tal-Ispeaker Anġlu Farrugia. Beppe Fenekadami sejjaħ ukoll Laburisti Kodardi u qal li hu jifqilhom. Fenekadami kiteb din il-kitba qabel it-tnejn fil-Parlament tiġi diskussa mozzjoni imresqa mill-Grupp Parlamentari Laburista li tikkundanna l-aġir ta' Carol Aquilina fil-konfront tal-Ispeaker tal-Parlament. B'din il-kitba ta' Fenekadami ġiet ixxerjata mill-kap de facto nazzjonalista Carol Aquilina u mill-eks deputat nazzjonalista u avukat tal-Aqda Repubblika Jason Azzopardi. Imbagħad Aquilina ixxerja din il-kitba ta' Fenekadami fuq gruppi privati nazzjonalisti sabiex dan il-messaġġ jasal ant il-partitarji nazzjonalisti. Is-sibt wara nofsinhar fl-istqarrija mill-Partit Nazzjonalista iffirmata mill-kap Bernard Grech qal li l-gvern huwa faxxista. Din l-istqarrija ta' Grech kienet fuq l-istess kliem li qal Fenekadami fil-kitba tiegħu fuq il-midja soċjali. One News jinsab informat li wara din l-istqarrija hemm ukoll Carol Aquilina. Tant li fl-istqarrija Grech qal li l-mozzjoni imresqa mill-Partit Laburista hija mimlija gideb. Din l-istqarrija hi tentattiv ċar sabiex il-Partit Nazzjonalista jaqbes għal Aquilina. L-aġir tal-kap de facto Carol Aquilina ġab l-istmerja ta' bosta hekk kif intqal li l-aġir tiegħu mhuwiex xieraq għall-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż.